Oi. Hello. Oi. JD. Hello. Għallini, Sandro. Kalli għolma tal-leftieli. Xolma, bdejna, ta' dejna nir-rekordja. Kiku għawedi. Kiku għawedi, sjebi. Għawedi naħna. Ole, mish għattifna, Sandro. Kiku għetin waxħa l-istampa ta' Markizio. Tal-Taljani, jettaj. Għadu għat joħlom bit-Taljani. Di tal-Taljani, sta t-daqtawa. Mux edinem, l-edin fil-album tal-Stickers xej. L-Taljani għala għom l-Svezja, għaddaw l-Svezja bil-playoff. Memx ta' għazix, issa l-Svezja l-lum se jilabu f'ġurnata numru 5 ta' tazza ta' dinja kontra South Korea l-lum, kontra il-Korea t-isfel. Kontra South Korea. Ej, mela. Mela, mnalla maddewx il-Taljani. Ma tiftakax, 2002. Ej, issa daqsek taljani, ma daqsek, mux ħajħdisin. Naħlu l-ħinu. Għet naħlu l-ħinu t-kalmu fuq. Isman, japparti Korea t-isfel Svezja, l-um zoċ lobiet uħra interessanti. Il-lejla fil-axija Tunezija kontra l-Ingilterra, ħafna supporters Maltini, supporti ovvjament l-Ingliżi, u Belġium għal-Panama war nofsinar, interessanti di. Panama. Ġilis ma jibbi għent il-Panama, Panama xini. Għajduħħu, għajduħħu. Kontaf, kontaf l-Panama, tanta għaddu bizbriċ, pero xorta ferħu, għamlu festa nazjonali tal-jizzu. Sekem t-raħis il-festa nazjonali Malta, ma raħis il-bodybuilder. Anzi, dal-axħar. Ejwa, daħħalna l-inqazeja, forsi tal-limna naqra, daħħalna coach Malti, forsi ma tafx kif. Irranġaftit il-Frenza, hija xaqasat l-ekx. Hija xiedillek, sibi, eh? Ma toġobni, toġobni. Ma jidillek li jek, isa naraħjar minn ta' felejni, jek, eh? Blond, ta' felejni. Le, minn ta' felejni, le, ma inxebhek ma plejer tal-Kolumbja. Valderrama, valderrama. Daku, daku. Kienet naqra ktar għalja ta' felejni, allora kellin id-dobba b'di. Għalajd, liħi, fejk murtamlu xarek, eh? Xejmen, so kien nemex. Għannarsiġi s-detratta u għetti, għara fkaj mi vera jixbek ta. Vera jixbek. U kapten u kol kien, murżommok bil-fasċa ta' kapten bil-flok tal-Kolombja. Isma u lejla għardu netkelmu kol kemtej fuq Tunizi, Ingilterra, kem sekun il-Maltin, il-lejla għaraw l-Inglisi. Sa' kem il-supporters imur jamlu te, jilħaw jinqalaw. Aw, jina, mux għaxan hobbom l-Inglisi, pero naħseb javvanzaw ta' dil-darba. Ej, nek naħseb. Għandhom skwadra kolla zazax. Nek naħseb jien. Mux għax irridom javvanzaw imma. Isma jenti mux seppost inti tmexxi jew. Nek kollu fuq il-mobile diġà tieni darba basta bl-ingravata. Intom teqret qabel nibdew niffilmjaw toqgħod tajjaq magħna. Ma x'qed tagħmel il-mobile. Għax fuq il-Facebook page tal-Moltko tajt xi repu tar-regali. Hemm it-tow stess u hekk ħanara. Tablet, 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 ballon, ma tawx wieħed lejla. Ma tawx wieħed ballon. Ma tawrix, multi hemmhekk kien kollox għall-aħħar. Isma' mela itlu fuq il-Facebook page tal-Moltko, għamlu like, ħalli wieħed ikun jista' jerbaħ dawn ir-regali. Isma' ftit. Fit fan it-parteċipaw. Alright, mela nagħlqu live the game ma' Jubet u nawguralkom iktar rebħ f'din it-tazza Dinja Russja 2018. Jubet tirringrazzja lil Luxonas Rabat Asset, Caroline Makeup Artist Zebuċ għal-makeup, Hair by Man tal-Mosta u l-Fgura għax-xarta Sandro, Paxanas tal-Furjana għax-xarta Marta, u Marks & Spencer għal-ħwejjeġ ta' JD Patrick.